B'investiment ta' 3 miljon euro bħalissa d-deja ħidma biex fiżmin li ġej jitlestew 3 residenzi fil-komunità għal persuni b'diżabilità bħala parti mill-proġett Soċjetà Ġusta. Dawn id-djar se jiftħu fil-komunitajiet ta' Żurri, il-Rendi u ħall-Kirkop u se jżidu l-ispazju għal massimu ta' 26 persuna oħra b'diżabilità li permezz ta' dawn id-djar ikunu jistgħu jibbenefikaw mis-servizzi residenzjali. Dan bl-appoġġ ta' ħaddiema mħarġa waqt li jeżerċitaw id-dritt tagħhom li jgħixu b'mod inklussiv fis-soċjetà. Permezz tal-ħidma ta' diversi professjonisti ġie assigurat li dawn il-binji ġodda ikunu moderni, aċċessibbli u li jilħu l-standards neċessari sabiex jipprovdu ambjent adekwat lil dawk il-persuni b'diżabilità li se jkunu qed jgħixu fihom. Id-djar se jinkorporaw strutturi u sistemi teknoloġiċi li mhux biss jiffaċilitaw l-aċċessibilità għal persuni b'diżabilità, inklużi dawk b'livell differenti ta' mobilità, iżda wkoll faċilitajiet u apparat li nkunsmaw inqas enerġija. Bħalissa l-Aġenzija Support għandha 9 residenzi f'Malta u waħda f'Għawdex, għal daqstant issa se jagħtilu 13-il dar. Dawn ir-residenzi bejniethom fil-preżent jilqu fihom 70 persuna b'diżabilità. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Ruċi Berras għalet li l-Aġenzija toffri servizzi għal individwi b'bżonnijiet u b'abilitajiet differenti. Il-ħidma tagħna se tkompli biex nkomplu ninkludu persuni b'diżabilità fil-komunità u naħdmu għal aktar inklużjoni. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, Oliver Scicluna, faħħar dan l-investiment, għaspjega li l-ħajja indipendenti tal-persuni b'Diżabilità għandha żinata priorità biex b'hekk kull persuna jkollha ċans li f'ħajjita tilħaq il-milja tagħha. Tajjeb, ninsemmu li huma djar żgħar fil-komunità fejn il-numru ta' persuni b'diżabilità li se jkunu qed jgħixu f'daw id-djar huwa ta' numru żgħir anki skont il-prinċipji tal-Konvenzjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità. Tajjeb li nippromovu anki permezz ta' modi differenti imma il-ħajja indipendenti hija xi ħaġa importanti li nippromovuha aktar il-qudiem. Is-segretarju parlamentari għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità Silvio Parni jistenna l-impenn tal-gvern li jitwettqu aktar proġetti. Il-ħidma tagħna tibqa' għaddejja fejn għalina l-persuni b'diżabilità jibqgħu priorità fil-ħidma tagħna u ta' dan il-gvern. Il-persuni b'diżabilità li aħna nemmnu li għandhom jibqgħu jgħixu fil-komunità u bil-ħidma li qegħdin nagħmlu li anke f'din id-dar ġewwa ż-Żurrieq fejn ħad tkun qed tilqa' madwar 11 il-persuni b'diżabilità biex jibqgħu jgħixu l-ħajja fil-komunità biex jibqgħu jgħixu l-ħajja normali fil-ħajja tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.